A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tfakkar il-Santa Agnese, Verġni u Martri. Din hija martri tal-ewwel żminijiet tal-Knisja fil-persekuzzjonijiet ta' Ruma, mietet għal ħabta tal-aħħar tat-tielet seklu, ġifieri 200 u xi ħaġa, jew il-bidu tat-tielet tar-raba' seklu. Il-fattu li insibu fuq il-qabar tagħha miktub li din hija l-ħarufa għalhekk Agnese, il-ħarufa li sagrifikat ruħha mal-ħaruf divin għall-imħabba tiegħu. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet aħna wkoll narfu ħtijietna u nitolbu li ngħixu l-fidi tagħna b'mod sħiħ sal-aħħar. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nitħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marja dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int tażel il-ħwejjeġ dajfa tad-dinja biex tħawwat il-qawwija. Fiħlina tiegħek katina li nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi fuq l-eżempju ta' Santa Agnese martri tiegħek. Li llum niċċelebraw id-daħla tagħha fis-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra lil-Lut. Ħuti, Alla mhux se jkun hekk inġust li jinsa dak li intom għamiltu u l-imħabba li wrejtu lejn ismu meta qdejtu u għadkom taqdu lill-qaddisin. Imma jien nixtieq li kull wieħed minnkom juri l-istess ħerqa biex it-tama tagħkom tilħaq il-milja tagħha sal-aħħar. Ma nixtiequkomx li taqgħu flas, imma li tgħixu fuq l-eżempju ta' dawk li bil-fidi u s-sabar jiksbu l-wedid. Meta Alla għamel il-weda lill-Abram billi ma kienx hemm aqwa minnu biex jaħlef bih,
ħalef bih innifsu u qal: Inwiegħed tassew li nimlik kull barka u nkattarlek nislek bil-bosta. Hekk Abraham kiseb il-weda wara li stenna bis-sabar. Il-bnedmin jaħilfu b'minnu aqwa minnhom u l-ġurament li jsaħħaħ kliemhom jaqtalhom kull kwistjoni. U hekk Alla, meta l-werrita tal-weda rid jorihom b'mod aktar qawwi li r-rieda tiegħu ma titbiddilx, rabat lilu nnifsu b'ġurament biex bis-saħħa ta' żewġ atti li ma jitraġġewx lura u li jagħtu xhieda li Alla ma jikdibx, aħna li sibna l-ken ikollna qalbna qawwija sewwa li niksbu t-tama li hemm lesta lina. Din it-tama hija lina bħal ankra tar-ruħ, sħiħa u qawwija. Biha aħna nidħlu l-ġewwa mill-velu fejn qabilna daħal Ġesu għalina meta sar għal dejjem il-Qassis il-Kbir skont l-ordni ta' Melkisedek. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu flimkien. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Irrod ħajr lill-mulej b'qalbi kollha fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura. Kbar huma l-emejjel tal-mulej, ifittxuhom dawk kollha li jitaxqu bihom flimkien. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Waqqaf tifkira bl-ġubijiet tiegħu, twajjeb u ħanin il-mulej u jagħti l-għajxin lil min jibża minnu, jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu flimkien. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Bat jifdil il-poplu tiegħu, waqqaf għal dejjem il-patt tiegħu, qaddisu tal-biża' u ismu, għal dejjem jibqa' t-tifħir tiegħu flimkien. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Alla ta' Sina Ġesu Kristu jdaw lilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien f'jum is-sibt Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruqa u d-disċipli tiegħu huma mexjin bdew jaqtgħu iż-żbul. U l-Fariżej staqsewh: Ara, għaliex qegħdin jagħmlu dak li ma jiswix jagħmlu nhar ta' Sibt? U qalilhom: Qatt ma qrajtu x'għamel David meta kien fil-ħtieġa u ħadu l-ġuħ u dawk li kienu miegħu, kif daħal fid-dar ta' Alla fi żmien il-Qassis il-Kbir Abjatar u kiel il-ħobż tal-preżenza quddiem il-mulej li ħadd ma kien jista' jieklu, ħlief il-qassisin u ta' minnu wkoll lil kull min kien miegħu. U qalilhom: Is-sibt kien magħmul għall-bniedem u mhux il-bniedem għas-sibt. Għalhekk bin il-bniedem tas-sibt ukoll huwa s-sit. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Issib min jiskrupla, jiġifieri jiddejjaq, jaħseb li m'għandux ikun hekk. L-iskruplu mhuwiex tajjeb. Aħna għandna nkunu fil-linja tal-verità. La nkunu liberali żejjed, xejn mhu xejn. Daqshekk ieħor ma nistgħux inkunu nies li għal kollox naraw il-ħażin. Imma San George Preka wkoll jgħallimna l-intenzjoni kollox. U għalhekk illum naħseb li rridu naħsbu fuq din il-kelma. Ma nistgħux inkunu xejn mhu xejn, liberali żejjed. Ma nistgħux inkunu skroplużi, kollox ħażin, però rrid ikollna intenzjoni retta
retta f'dak kollu li nagħmlu. U hawnhekk għandna sitwazzjoni fil-Vanġelu tal-lum fejn qed niltaqgħu ma' nies li kienu skroplużi, iridu josservaw il-liġi tas-Sibt, imma mhux bil-fors fil-mistoqsijiet tagħhom kellhom intenzjoni retta. Meta staqsew lil Ġesu ara għaliex qed jagħmlu hekk dawn id-dixxipli tiegħek. X'ridu jgħidu biha? Riedu tassew jiġbdu l-attenzjoni l Ġesu għal-liġi tas-Sibt, għaskruplaw, jew inkella għaliex bdew jaraw il-Ġesu jiġbor in-nies miegħu u bdew jiddejqu bil-popolarità ta' Ġesu, l-nies jimxu wara Ġesu. U Ġesu, ir-risposta tiegħu kienet risposta ċara mill-istorja li għaddew minnha. U allura qallu mara David x'għamel meta kien fil-bżonn. Ħamel ħobs tat-tempju u ta' jieklu l dawk li huma miegħu. Dan ma kienx sew. U għalhekk huma mbagħad ma rrispondewx lura. Għax indunaw li Ġesu dak li qed jgħid qiegħed jgħidu biex iġibhom f'sikkithom biex iżommu il-bilanċ. M'hemmx skrupli imma hemm ukoll għarbiel tal-intenzjoni retta. Rid iġibhom f'sikkithom biex jarblu tassew l-intenzjoni li biha kienu qed jagħmlu din id-domanda. U qalilhom ukoll mhux is-Sibt għall-bniedem, mhux il-bniedem għas-Sibt, imma s-Sibt għall-bniedem. Irid jgħid Ġesu hawnhekk li iva l-mistrieħ irid ikun, il-jum Talla jrid ikun. Hekk għandna nagħmlu. Imma wkoll jekk hemm bżonn, il-bżonn huwa bżonn. U quddiem il-bżonn u l-urġenza aħna ma nistgħux inħallu il-liġi tikkmandana. Irridu nagħmlu dak li hu l-aħjar fiċ-ċirkostanzi, fil-bżonnijiet li niltaqgħu magħhom. Ġesu jagħtina d-dawl, Ġesu jagħtina l-qawwa, għax hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Ġesu mhux se jgħidilna nkunu skjavi tal-liġi, min-naħa l-oħra mhux se jgħidilna abbużaw mill-liġi, ma qed jgħidilna quddiem Alla. Għamlu dak li huwa nsejħulu discerniment. Ara x'inhu l-aħjar, x'tagħmel l-aħjar fiċ-ċirkostanzi. Imma mhux tinqeda biċ-ċirkostanzi biex tista' iżeffen il-kelma Talla, il-liġi u tjassar il-bniedem. Aħna rridu nkunu nies li ngħixu fil-libertà ta' Wli Talla. Mhux libertinaġġ, mhux nagħmel irrid, imma li l-kelma Talla iddawwalni, kelma Talla tmexxini, il-kelma Talla tkun l-arbiel li bih narbel dak kollu li naħseb, ngħid u nagħmel. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet l-aħwa llum ngħidulu grazzi Mulej. Grazzi li inti ma tridniex skjavi tal-liġi, imma tridna nużaw il-liġi għal bżonnijiet tal-bniedem, għal ħtiġijiet tagħna l-koll. Nosservaw il-liġi sakemm il-liġi tagħti dinjità lill-bniedem. Ta' dan kollu grazzi Mulej li tmexxina inti t-triq, il-verità u l-ħajja. Ejja issa narfu npoġġu quddiem il-Mulej it-talb u x-xewqat tagħna. Għall-Knisja Mulej biex tibqa' dejjem tkun Knisja poplu maqut merħla waħda taħt raj wieħed biex tkun sinjal ta' għaqda fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
u nitolbu għal-mexxejja kollha tal-ġnus ħalli verament jarfu li l-kelma tiegħek hija l-kelma li tagħti id-den lill-liġi, tagħti l-libertà fil-liġi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min huwa għaddej minn mumenti diffiċli fil-mart, fl-inġustizzji, fl-imħabba, fil-relazzjonijiet, biex inti mulej tkun it-triq, il-verità u l-ħajja ta' dawn ħutna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżis mejtin tagħna biex il-mulej jagħtihom id-dawl ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għalina l-koll biex kull ma nagħmlu naħsbu ngħidu nagħmluh kollu b'intenzjoni retta quddiem il-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna b'qalb imħeġġa qegħdin noffrulek. Tħalliniex inkunu skjavi tal-liġi imma nkunu liberi fik. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Birek mulej u qaddes din l-offerta li qegħdin nagħmlulek u kebbes fina dak in-nar ta' mħabbtek li bih Sant'Agnese qalbet id-dbatijiet kollha li sofriet fil-martirju tagħha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżuħaj nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kollum kien irroddulek ħajr għaliex Sant'Agnese ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek u ngħidu Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, radlek il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawwin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqfijiet tagħna Charles, Joe li qed jgħinu u mal-Ministru u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza Nomtalla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, Sant'Agnese, San George Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu dak li għallimna u ridna ngħixu ħuna l-kbir Ġesu, għax aħna familja waħda u liet l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw Elena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l-xulxin l-aħwa. Ħarruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħarruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina.
ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu li neħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej, timla l-ruħna b'dik il-qawwa li bija l-martri tiegħek Sant'Agnese, iditek bil-fedeltà kollha u welbet id-dbatija tal-martirju bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Nroddu ħaj lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Araw blima għozza ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma
tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għall-proxmu. U tassew din is-sena tkun għall-poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Kisem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana eħlesejna u jaqafmana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erweħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna dak li jum għatina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru lil-minnu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li, skużawni, kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina
u la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrina d-dumbiet taħrizna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, jekun tint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbiħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jikkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna, palma nafru lil minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik li lek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva li lek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu u tal-Knisja, missierna li inti fis-smawiet,
يتقدس اسمك، تيجي سلطنتك، يكون تتنت كيف في السماء كده في الأرض. خبزنا ta kuljum atina llum, afrilna dnubitna, palma nafru lil-minu ħati għalina, u la daħannix fi tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni, amen. سلم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملايميك، انبيركا انت فوست النساء، مبيرك الفروت tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Niftakru fl-erwieħ ta' ħutna, għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob Om għalina. mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob Om għalina. bla teba. Itlob Om li għalina. tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda. Itlob għalina. Bib tas sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-Morda. Itlob għalina. Ken tal-Midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġini. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella fis-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħaq inna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej, warus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult
Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beat Unazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Sant Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe, arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.